الباتش معكم. هيك وصلنا في التالت حد تدا نزمين قديس زمين تلافنت الحد لنفوق بلا حد الفرخ فين راو لي ساċerdot li bes الروزا li هو اكتر charm من الفيولا تلافنت هيك li juri dan الفرخ هيك دان الحد سير نسمو من الإفانجيليو سكون سان لوقا فين bosta mill-poplu kif ukoll xi pubblikani u xi soldati jgħidilna San Luqa marru jistaqsu lil Ġwann il-Battista mela x'għandna nagħmlu jgħidulu. Hekk naħseb li din hija mistoqsija li aħna nistaqsu ħafna. Imma jien x'għandi nagħmel f'din il-ħajja, kif ħanexha din ħajti biex tagħmel sens biex tkun ħajja sinifikattiva. Ekku naħseb li t-tweġiba ta' Ġwann il-Battista taħsadna xi ftit. Illa li x'aħna nistennew tweġiba xi ftit iktar bombastika, xi ftit iktar forsi fajnejna diffiċli. Imma kull ma Ġwann il-Battista jgħidilhom huwa li jaqsmu dak li għandhom għall-oħrajn, li juru modrija lejn l-oħrajn u li ma jiġbdux lejhom hekk fl-atteġġament. Ekku naħseb dan il-Vanġelu f'din it-tielet ġimgħa tal-Avvent. Hekk nazzar dan ngħid ma jagħtinix il-milja tal-ħajja nisranija, iżda jagħtina l-atteġġament it-tajjeb li joħloq fina dispożizzjoni għall-miġja ta' Ġesù. Hekk Ġwann il-Battista qed jgħidilna biex fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Hekk ngħixuha b'ċertu mħabba, b'ċertu kompassjoni lejn l-oħrajn. Ma jistaqsinix affarijiet kbar nerġa' ngħid Ġwann il-Battista. Eħe, sempliċement inkunu hemm għall-oħrajn li ma naħtfux lill-oħrajn, li nisimgħu lill-oħrajn, li naraw ħadd ieħor x'għandu bżonn u li minn fejn nistgħu nagħtu minn dak li għandna. Hekk dan l-atteġġament hekk għalina n-nisrani, għalina l-insara huwa atteġġament li jipreparana kemm għall-miġja ta' Ġesù, kemm fina u kemm f'dawk ta' madwarna, e kif ukoll jagħtina l-opportunità li nejxu f'armonija man-nies ta' madwarna. Il-mulej jagħtikom is-slim.